Il-Prim Ministru jkej l-briga differenti l-nista madwaru fejn jidħol l-skandlu 17 Black kollox indika li Muscat tib għajkax kar saħajħ u mux jerfa responsabilta politika. Ejja dak li jem ħazin n-neħħuħ, għandek dis-saxħa meta kellek neħħil l-anġlu meta kellek neħħil l-oħrajn neħħejtu, il-dawal fejn ma teħħijomx, xħet iżommok, għandek il-bejner kwarajk, għandek il-vantaċ, għandek il u t star il-kap tal-Partit Nazjonalista meta il-ġimma kien mistieden ta' Peppi Azzopardi fil-program Xarabank. Bejdri Ndelija ifakkar if il-liskont l emails se li ġew li emċar il l, li em -l kumpaniji segreti ta' Konrad Mitzi u Kembri kienu sej daħlu mal-5.000 euro kull jum minn Seventin Black u dawnu ma' fatti, mux sempliċi allegazzjonijiet. Dawnet nemmen nis id-dikjaraw il-li ma ħajirċivu jirċivu fil-xar kull wieħed. Kuljum. jum. Għaw xaħat f'Malta li jaqla 5000 kuljum jum, 5000 kul jum, ħanajda darbtejn. Daw id-dikjeraw u ħalaw 5000 kuljum. jum. Min għand fej? Min għand il-kumpanija fost li jisima 17 Black. Issa, sirna nafu illi dil-kumpanija ija tal-istess persuna illi juwa involut fil-konsorzium ta' dak illi ija il-proġett il-Power Station ta' dell-Mara. مشتبشين كنو هرآنا آنا اللي يتخطفو السطور تال انرجية مش ريدو okay. اللي يبنو باور ستيشن جديدة لما كان نشبزونا شورتا كان هايور هوت للمخ tal-għandu Matul il-programm il-kap tal-Partit ma maddeja xejn jirrispondi domandi kolla, inklus allegazzjonijiet fil-konfrontiju. Għon kinċar ħafna, jekk irrit il-kommissarju jieġi issa stessu investiga jimma nibżax għax maksirċ il-liġi, iżda min ħasil il-flus għadu jiffanga. Dike <laughs> jid-differenza, għawwek għet nitkelmu fuq fatti u fuq affari toħra nitkelmu fuq allegazzjonijiet. Il-kap tal-Partit Nazjonalista Sosna li qoddim dawn il-fatti, Joseph Muscat, tibqa jiddefendi lil dawk ta' madwaru. Meta kemm mistoqsi dwar E-Grant, Adrian Delija semma l-fatti li l-inkjesta sħiħa għada et tinżam moħbija u għali li din il-mossa tal-Avukat Ġenerali qed toħloq zbilanċ politiku. Adrian Delia staru koll li li pajizna għandu bżon pjan ċar pjan għal-Malta tal-futur. Dan il-gvern maħsibx fit-tul. Dan il-gvern għandu pjan Febda mis-settturi ekonomiċi ta' pajizna. Laf l-edukazzjoni, laf l-trasport, laf is-saħħa, laf l-infrastruttura, u laqqas kull li affettwa l-ħajja tagħna fis-snin li ġejjin. Dak nagħmlu, libjanaw fit-tul. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li għall-Oppożizzjoni l-valur tal-ħajja jibqa' fundamentali u trabi fil-ġuf mhumiex bist minn li. Għalina tfal mhumiex prodott imma huma persuna. M'huma ħajja, imma hija valur li minnhom. Ma nċalux. Adrian Deli appella biex nerġaw niskopru xini l-identità vera tana l-Maltin, u għapparti minnek ninvestu fin-nies, partikolarment fiż-żgħażagħ fi dawl ta' dan sostna l-kap tal-Parti Nazjonalista bżonni li nħarsu reputazzjoni tal-pajis. Ejja ninaqdu, ejja naraw xinu ta' jepa l-pajizna, ejja nissarfa għaldja u reputazzjoni, ejja ma niprotegġu xil-ftit u nħarsu il-ħafna. mim il programm me idrin delija għan li għal partit Nazjonalista in-nisi fissru fer maktar min-numri għal-iex il-ħaddima iż u l-familji huma il-pedament tal-futur tal-pajis. F'xarabank il-kap tal-Partit Nazjonalista kien mistiden waħdu għaliex Joseph Muscat qed jibqa' jaħrab minn dibattitu dirett miegħu. Robert Cremona, Net News.